B'mod mill-aktar sfaċċat, il-Prim Ministru Robert Abela ma jridx jirrispetta lill-maġġoranza tal-elettorat f'Birkirkara. Dan kif reġa' tenna n-narrattiva tiegħu illi l-Kunsill Lokali ta' Birkirkara m'għandux jitmexxa mill-Partit Nazzjonalista minkejja illi il-familji Karkariżi afdawh b'maġġoranza relattiva. Il-Kunsilliera fisem il-Partit Nazzjonalista Desiree Grek iġġib aktar minn 1800 vot fl-ewwel att. Il-ġimgħa filgħaxija deskriva b'dan il-mod in-nomina ta' Grek bħala sindku nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista bil-wiċċ tost kollu jrid illi kunsilliera tiegħu tkun is-sindku dik il-mozzjoni m'għaddiċ lanqas l-alternattiva li kien hemm quddiem il-Kunsilliera Laburisti kienet illi jkun kunsill immexxi mill-Partit Nazzjonalista għall-leġislatura kollha jew li jkun il-kunsillier indipendenti illi il-maġġoranza assoluta tal-persuni li votawlu kienu persuni li riedu li l-Partit Laburista jmexxi l-lokalità ta' Birkirkara. Għallaqstant, it-tnejn filgħodu Net News staqsa lil Robert Abela għalfejn ma jridx jirrispetta l-għajta tal-maġġoranza bil-Prim Ministru juri biċ-ċar li jrid jieħu tmexxija tal-Kunsill ta' Birkirkara f'idejh. Rigward is-sitwazzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Birkirkara illi bil-wiċċ tost kollu l-Partit Nazzjonalista innomina kunsillerament jew ma jekk rebaħ il-maġġoranza relattiva bil-wiċċ tost kollu. Il-Partit Nazzjonalista kważi qed jitlaq minn narrattiva li rebaħ l-elezzjonijiet reġjonali u dawk tal-Parlament Ewropew dik in-narrattiva li jipprova jbella. Rebaħ il-maġġoranza relattiva fil-Kunsill Lokali ta' Birkirkara. Jiena nemmen li f'Birkirkara tinstab soluzzjoni li żgur ma tkunx dik li jkollna caretaker council li jkun immexxi mill-Partit Nazzjonalista. U minkejja l-messaġġ ċar li wassal il-poplu ta' Birkirkara fit-8 ta' Ġunju, Robert Abela insista li l-vot għal kandidat indipendenti fuq Birkirkara kien vot skontu għal-Partit Laburista. Dak il-kandidat indipendenti illi ġab kważi l-vot ġewwa Birkirkara u evidenti illi l-elettorat ta' warajh kien dak illi xtaq illi l-Partit Laburista ikollu it-tmexxija tal-Kunsill hemmhekk u se naħdem mod intensiv biex votaw in-nies jiġifieri. Naħseb jekk tara d-dinamika ta' Birkirkara taf tajjeb dak li qed ngħidlek dwaru. Matul l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali l-Partit tal-Labor immexxi minn Abela naqqas il-voti b'mod drastiku. Bid-distak fl-elezzjoni tal-MEPs jinżel għal 8000 vot fil-waqt illi il-Partit Nazzjonalista rebaħ lura numru ta' kunsilli lokali u maġġoranzi fost l-oħrajn San Pawl il-Baħar, il-Mosta, l-Imsida, l-Mellieħa, iż-Żebuġ Għawdex, is-Siġġiewi, San Ġwan, il-Mosta u Birkirkara. Imbagħad kellek kunsill lokali illi żamm il-Labor imma li ċertament kixef l-inkwieti li hemm fil-kurturi taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta. Tant illi wara illi sar magħruf li l-Belt Kapitali kien se jkollha sindku ġdid Olaf Mackay, il-predeċessur tiegħu Alfred Zammit f'intervista ma' Times of Malta insista illi ma reġax tela sindku għaliex ħadmu kontrih mill-Partit Laburista stess. Mistoqsi jekk se jinvestiga din l-allegazzjoni gravi magħmula minn Zammit, Robert Abela tax jifhem illi ma huwa vera xejn u li dan huwa biss diżappunt mill-eks sindku għax ma reġax ħadd mexxija f'idejh. Tinkwetak id-dikjarazzjoni li għamel l-eks sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit illi qal illi il-Labor ħadem kontrih. Alfred se jkun parti mit-tim li se nkomplu nagħmlu differenza b'saħħetha. Min ħadem kontrih? Ħalli fl-imxija lejn l-elezzjonijiet ta' 5 snin oħra tal-Kunsilli Lokali, il-Belt Valletta terġa' tiġi b'saħħa akbar għand il-Partit Laburista. Tinvestiga internament. Jien ara mal-Alfred hemm relazzjoni ta' ħbiberija personali wkoll li tmur lura għal numru ta' snin nifhem illi kollok element ta' diżappunt personali. Fl-istess intervista ma' Times, Alfred Zammit ma eskludix illi jieħu ċertu deċiżjonijiet fejn bosta għadhom qed jaħsbu illi l-eks sindku mhux jeskludi li jaqleb indipendenti. Nam fil-waqt illi insista b'mod ċar u tont illi nies fih dan il-Partit Laburista ħadmu kontrih u illi ma ħassux apprezzat mill-Labor.